l-20 ta' 1999, jum li jibqa mnizzel bħala l-għar episodju trade unionistiku f'pajizna. Dakinar il general Workers Union kienet ordnat strajk ta' ftit waran of fl-Aeroport Internazzjonali ta' Malta. il general Workers Union kienet ordnat dan l strajk għax l-amministrazzjoni tal-MIA ma, ma baqax tirrikonoxxija bħala il-Union li tirrappreżenta il-ħaddiema tagħha bla mistenni intervjeniet il pulizija u min strajk paċifiku in bidel f'konfront dirett mal-forzi tal-Istat li kellhom ordni diretta biex ikissru l-azzjoni industrijali ordnata mill general Workers Union. Il-proċeduri kriminali kontra l-uffiċjali tal-General Workers Union tkomplew anke lejlet il-miliet fi żmien li jissoltu l-qorti tkun magħluqa għal-vaganzi. Għal-erba' xhur sħaħ akkużawhom kriminalment piena li kienet tammonta għal seba snin u nofsħab wieħed imdendla fuq rashom. Għal kemm eventualment il-proċeduri kriminali fil-konfront tagħhom kienu twaqgħu, il-General Workers Union għadha tikkunsidra l-20 ta' wissu tal-1999 bħala l-jum l